Iċ-ċensiment li sar sentejlu jgħid li l-atta dawk li huma sidin ta' proprjetà residenzjali li għoddu fija bħala dik primarja żdiet għal aktar minn 160,000. B'dan ifisser differenza ta' kważi 43,000 proprjetà mill-aħħar ċensiment li ħareġ fl-2011 hekk kif dan iċ-ċensiment tal-aħħar kienu jammontaw għal aktar minn 118,000. Dan ħareġ f'analiżi li għamlet il-Gazzetta Kulħadd fejn intqal li kull sena f'Malta kien hemm żieda ta' ftit aktar minn 3,950 proprjetà li min joqgħod fiha sar sit tagħha. F'Għawdex iż-żieda kull sena kienet ta' 373 sit ta' proprjetà matul l-istess perjodu. Dan ifisser li f'dan il-perjodu fiż-żewġ gżejjer kien hemm medja ta' żieda fl-ammont ta' sidien ta' aktar minn 4,280. Dan iż-żieda kull sena ifferma aktar mid-doppju ta' dik li kienet osservata bejn iċ-ċensiment tal-2005 u dak tal-2011. Fil-fatt f'dawk is-snin, meta l-pajjiż kien għadu immexxi minn amministrazzjoni nazzjonalista, kull sena kien hemm tkabbir ta' ftit aktar minn 1,900 sit ta' proprjetà. Pas-soltu din l-istatistika terġa' iġġib fix-xejn il-propaganda qarrieqa tal-Partit Nazzjonalista li tkabbir ekonomiku b'saħħtu li kellna fl-aħħar snin ma gawdewx minnu il-familji Maltin u Għawċin. L-istħarriġ nazzjonali konferma li 75% tal-Maltin huma sidin tal-proprjetà li qogħdu fiha. Dan b'kuntrast ma' rata medja ta' 70% sidin ta' proprjetà li hemm fl-Unjoni Ewropea.